Wara l-avvanzi li pajjiżna kiseb fil-qasam tas-saħħa, issa Malta se tkompli titħejja l-futur anke f'dan il-qasam. Qasam fost l-iktar importanti għax jiddetermina l-istil tal-ħajja tal-Maltin. Dan saħħu l-Prim Ministru Joseph Muscat f'attività politika fil-Qala f'Għawdex. Il-Prim Ministru saħaq li fis-snin moddija in-nies kienu draw li jekk imorru għal kura l-Isptar Mater Dei se jkollhom jistennew biex issirilhom xi operazzjoni u fl-istess waqt il-mediċini li jkollhom bżonn ikunu out of stock. Saħaq li llum bil-ħidma ta' dan il-Gvern f'dan is-settur, il-pazjent sar jinqeda minnu fih filwaqt li jsib il-mediċina li jkollu bżonn bla ebda problema. Huwa spjega kif dan il-Gvern fetaħ l-ewwel ċentru tas-saħħa f'25 sena f'Ħall Kirkop biex issa se jkun segwit bitliet oħra, wieħed f'Raħal Ġdid, ieħor fin-naħa ta' fuq tal-pajjiż u ieħor f'Għawdex. Ftaħna l-ewwel ċentru tas-saħħa f'25 sena pratikament ġewwa Ħall Kirkop u issa qegħdin bix-xogħlijiet biex niftħu 3 ċentri tas-saħħa oħra. Xi ħaġa li ħadd ieħor kien beda jagħlaq u għalaq għal kollox u l-aħħar ċentru tas-saħħa li kien infetaħ kien dak tal-Ħall Qormi 25 sena ilu. Il-Prim Ministru spjega kif sfida oħra hija dik fil-mentalità fejn investu aktar fil-prevenzjoni. Tkellem ukoll dwar kif fi żmien 6 snin f'Mater Dei iridu jiżdiedu 300 sodd oħra. Huwa spjega kif il-Gvern se jkompli jaħdem biex titnaqqas l-istigma fuq is-settur tas-saħħa mentali. Dan hekk kif se jinbena sptar ġdid f'Mater Dei stess għal kura mentali akuta. Dan filwaqt li se jinbena sptar ieħor tal-maternità. Huwa stqar li filwaqt li l-ewwel xewqa kienet li Monte Carmeli jingħalaq għal kollox, l-ewwel pariri wrew li dan ma jkunx għall-aħjar tar-residenti, għalhekk il-Gvern se jinvesti 30 miljun euro fuq l-Isptar Monte Carmeli sabiex jerġa' joffri ħajja dinjituża lir-residenti tiegħu. Hemm nies li kważi għamlu ħajjithom hemm ġew. U tkun trawmatika illi jiġri xi ħaġa illi ittellef forsi ċerta rutina illi jkun hemm. U għalhekk qed ninvestu 30 miljun f'Mount Carmel biex l-infrastruttura bażika ma tibqax sempliċement li ngħaddu bija. Huwa stqar li sfida oħra ta' dan il-Gvern hija l-innovazzjoni f'dan is-settur. Filwaqt li se tibda ħidma sabiex il-magni kollha tal-Isptar Mater Dei jibdew jinbidlu għal oħrajn ġodda tal-aħħar teknoloġija, l-Isptar Mater Dei se jkun wieħed mill-ewwel fid-dinja li se jintroduċi l-intelligenza artifiċjali fil-qasam tas-saħħa.